Mela, hawnhekk għandna eżatt bħalma jiġrilu Jamie sewwa, għandna l-mami qed tajjeb ma' dat-tifel għax kien sabitu qed jilgħab xi ħaġa li mhux suppost qed jilgħab. Tiegħi. Issa, immaġinaw intom kbar tajjeb u għandkom it-tfal tagħkom taqbadhom qed jilagħbu xi ħaġa li mhux suppost qed jilagħbu. X'għandek tagħmel? Mux tirrabja maħħom ħafna, misek tispiegalhom u li. Fehmu. Nieqaf fil-lagħba. Imma żgur ċerti illi jekk tifhemkom bil-kwietek mingħajr ħafna rabja tifhmuha. Jien fim tal-mami u qatt ma rġajt nilagħab imma la nikber tista' terġa' tilagħabhom. U ġieli naħseb il-mami taqbżilha naqra u tirrabja naqra iktar. U meta tagħmel hekk, x'tagħmlu intom? Tħossukom illi Jien meta nirrabja l xi ħaġa eżempju dalgħodu ġejt bin-nervi għax ħanibda l-homework. Mbagħad wara meta ġejna l-meeting qedtilha sorry l-mami. Dejjem ngħidilha sorry għal xi ħaġa jiena. U meta jirrabjaw li jgħidulkom sorry rrabjajt ħafna miegħek? Imma ma tantx. Ommi missieri ma tantx jirrabjaw għal xejn, imma ġieli. Le, mhux għal xejn. Darba ommi qalt li x'ismu nirrabjaw miegħek għax inħobbuk mhux għax irridu nirrabjaw miegħek. Sewwa. Jiena l-iktar missieri dejjaqni għax pereżempju inkun qed nagħmel TikTok u jiġi jimxi warajja. Jidħol TikTok tiegħek? U ma jkunx jaf il-mossi ġas jaqbad jimxi, mbagħad ikoll abtit nerġa' nibdih. Jiena jew nitla' fuq ma nafx għax jiena niddejjaq nagħmel TikTok qudiem il-mami ma nafx għaliex. Nisħi. Jien vera għandi abtit nillowdja TikTok imma l-mami ma tħallinix għax. Imma TikTok jien anke jiena nasa żgħir, suppost ikollok xi 13 jew 14. Imma tinsaqsi. Imma darba kien hawn tifla qalt li jekk int għandek 7 jagħmlulek scan ta' wiċċek u jindunaw jekk 7 int vera. Imma għandek bżonn phone number, email, pereżempju affarijiet. Jiena d-darba l-oħra sifir. Ma xiex taħsbu li għamlu hekk? Intom ġifieri taħsbu li TikTok huwa tajjeb għat-tfal, mhux hekk? Le, mhux tajjeb għat-tfal. Le. Allura fejn tkun Għax jgħidu mhux tajjeb għat-tfal. Xogħol jgħidu kliem ħżiena vera. Tagħmel it-TikTok inti. Imma jiena għax pereżempju l-affarijiet sa qegħdin kwarantina ma jkolli xejn tagħmel id-damma ġiel biex noqgħod nisfen pereżempju fuq. Ija, ma jekk it-TikTok mhux tajjeb għat-tfal, ma tistax tisfen fuq it-TikTok mhux hekk? Jew le. Ma tantx, imma mbagħad jisek kulħadd jibda jitaf kemm sabiħa dik eżempju. U inti, għad ħsibt jekk it-tfal tiegħek humiex qed jagħmlu l-azzjonijiet li huma adattati għall-età għandhom?